li jsegwu il-quddiesa wkoll u jew il-koll kemm aħna hawnhekk fis-santwarju u kemm intom eżis ħutna li qegħdin maqudin magħna issa fi skiet minn idejn Marija lil Mulej noffrulu t-talba tagħna. U Alla, dawlu jum li qatt ma jintemm iqaf mal-poplu tiegħek u waslu sa tmiem il-mixja tiegħu f'din id-dinja ħa jingħaqad għal dejjem miegħek fis-sema fejn intgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal l-ilma u l-bejt kollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħażuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. U Alla, dawn id-doni li qegħdin noffrulek inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tgħajjixna u tġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Siedna. Amen. Il-Mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażejs bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu għalhekk tassew jistħoqlok il-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. Waħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla eda intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, o sanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, o sanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint Mulej, int lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom
u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Emanuel u l-membri kollha mejtin tal-familji Kamilleri u Gawċi. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija. Mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu tkun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Daqnu l-ħaruf Talla, daqnu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Eżis ħut illum il-ġimgħa, il-jum li fih Ġesu miet għalina fuq is-salib, ejju nqumu bil-wieqfa u nsellmu s-salib ta' Ġesu billi ngħidu naduraw ko Ġesu imberkuk. Naduraw ko Ġesu imberkuk. Naduraw ko Ġesu imberkuk. Nitolbu is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fejk, għamel nitolbuk li jġib ta' bil-ħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristus Sedna, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Madonna ta' pinu, tagħna l-Malti, hawn f'darek ġejna aħna għax il-ħana. Madonna